L-Auditor Ġenerali sab li ta l dawl rapportat fis sajf tal-2023 kien xprunat minn temperaturi olin li ġew esperjenzati b'mod sostnu tal-numru ta' ġranet konsekuttivi. Temperaturi li kienu xieħħaġa mux ta' soltu għal periodu da' sektwil u li fil-fat kienu l-għola fil-periodu analizzat ta' diversi snin, kif kienu kol il-kas diversi pajzi oħrajn Ewropej. Biex bekk tuħtaddaw dawk kien rizultat ta' xsrat mifruxa mal-High Voltage Network, fil-fat fil-rapport jow l-Auditor Ġenerali nota li l-mewġu sħana kif kol l-żieda fl domanda كنا راجعونيته ولن يكون وراء الخسارات. fil waqt ukoll l auditor Generali sab l investiment kapitali fil netwerk der joqos partikolarment fl aħħar snin, il-notaw koll l-enna Malta tiffaċċu diversi sfidi li xeklu għamil li t proġetti u xoliet pjanati, anke jek dawn ikunu ġew ibbaġitjati. Intant fit ir rapport jow, rapport tal-Auditor Generali sab li kienem zida signifikanti fl investiment kapitali fil netwerk wara dak li seħ fil-sajf tal-2023. Indikazzjoni li l-gvern jirrikonoxxi l-importanza strategika li jindirizza ir-riski marbuta ma dan l-inkonvenient. ministru għall-Ambjent enerġija u reġenerazzjoni tal-port il-kbir Mirjam Dalli, il ir rapport tal-auditur ġenerali e kif sostniet li lan taħħa u li tħalli infrastruttura tal-elettriku ħafna aktar rezilienti u propju għalek li din s-sena ġew allokati 55 miljon euro fafur infrastruttura aktar b'saxħita. Il-ministru Dalli fil-waqt li rikonoxiet id-diversi sfidi marbutin ma dan xol delikat, il ukoll l auditur aktar tisħiħ fl pjanar u għalek li t sejħa b'aktar xol u investiment li komplin dr t-ġiet O el futuro tal país.